Il-Gvern Malti u dak tal-Emirati Arab Magħquda ffirmaw Memorandum of Understanding li għandu jistabbilixxi aktar kooperazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi fuq 5 oqsma. Fosthom l-innovazzjoni, taħriġ fl-amministrazzjoni pubblika, appoġġ għal programmi ta' startups u l-ħolqien ta' apps għas-servizzi tal-Gvern. Permezz ta' dan il-ftehim pajjiżna se jkun qed jimxi lejn mudell ta' Gvern 24/7 u jikkopera mal-Gvern ta' Dubai biex ikun hemm iktar servizzi li nataw fuq il-mobile, sistema li diġà titħaddem f'Dubai. Il-ftehim ġie ffirmat mill-Ministru Leo Brincat tal-Gvern Malti fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern Malti wasal għal dan il-ftehim wara laqat mal-Gvern ta' Dubai filwaqt li nnota l-importanza li servizzi tal-Gvern ikunu aktar aċċessibbli. Permezz ta' żjara li kellna xarejn ilu bdejna diskussjonijiet wasalna għal ftehim fi żmien xarejn biss biex il-Gvern ta' Dubai ħajkun qed jagħti lill-Gvern ta' Malta l-platform kollu tiegħu tal-mobile apps biex matul din is-sena nagħmlu pjan u mis-sena d-dieħla nibdew lis-servizzi kollha tal-Gvern it-tranzizzjoni tagħhom tibda tmur biex ikunu available 24/7 jiġifieri il-ħin kollu through apps li jkunu fuq il-mobile phone ta' dak li jkun. Sa dan it-tant f'Dubai, il-Prim Ministru Joseph Muscat ipparteċipa wkoll f'diskussjoni tal-World Government Summit, avveniment li jġib flimkien gvernijiet dinjija, politiċi u kapijiet eżekuttivi mis-settur privat. Id-diskussjoni tmexxiet mill-preżentatur ta' CNN Richard Quest fejn ġew diskussi l-Millennium Development Goals. Bil-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar il-bżonn li l-komunità internazzjonali jkollha għan komuni dak ta' mobilità soċjali biex ikonna il-middle class iktar b'saħħitha. Fi żjara tiegħu f'Dubai, il-Prim Ministru Joseph Muscat żar ukoll hekk imsejjaħ Mużew tal-Futur li fih hemm numru ta' teknoloġiji innovattivi li mistennija jkunu fis-suq fis-snin li ġejjin.